Il-ħażin qatt ma jista' jirbaħ lis-sewwa. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara l-aħħar żviluppi li seħħew tul il-jum tas-Sibt hekk kif l-ex Chief of Staff Keith Schembri kif ukoll diversi persuni oħra prominenti inżammu taħt arrest mixlija b'diversi akkużi fosthom ħasil ta' flus, korruzzjoni, dikjarazzjonijiet folos, falsifikazzjonijiet u assoċjazzjoni ma' persuni bilan li jwettqu reati kriminali. F'messaġġ li xandar fuq Net Television, Bernard Grech qal li l-klikka kriminali li ħatfet lil Partit Laburista kienet qed tagħmel minn kollox sabiex dawn il-persuni qatt ma jitresqu l-qorti. Huwa insista li s-sewwa jirbaħ u kien propju bis-saħħa ta' Daphne Caruana Galizia li nkixfu dawn l-istejjer, ġurnalista li kellha tħallas bħajjitha għax kienet qed tgħid il-verità. Dan kollu seħħ ukoll bis-saħħa tal-ex kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil li fetaħ żewġ inkjesti li waslu biex il-qorti kellha u għandha qudiemha dawn il-proċeduri. Bernard Grech qal li l-ħsara li għamel Schembri lil pajjiżna hija kbira. Ir-realtà hija li l-ħsara kbira li għamlu dawn in-nies kriminali li ħatfu lill-Partit Laburista u lil Malta hija ħsara illi llum edda tagħmel effett enormi ħażin lir-reputazzjoni u lill-isem pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista li din hija s-sija tal-prova u l-Partit Nazzjonalista għandu jagħmel dmiru sabiex flimkien nissaħħu u nġibu lura ir-reputazzjoni ta' pajjiżna.